Il-Kamra tal-Kummerċ reġgħet iddikjarat il-pożizzjoni tagħha favur l-investiment barrani dirett tal-Università Amerikana f'Malta. Qalet dan fi stqarrija li fiha referiet għad-dibattitu dwar is-sit magħżul u laqgħet l-isforzi kollha li saru mill-Gvern biex jirrevedi l-pjan għall-Università Amerikana f'Malta. Il-Kamra notat kif l-art ODZ użat għal din l-Università fiż-żonqor naqset drastikament. Għalkemm qalet li kienu kun aħjar li kien evitat l-użu ta' art barra mill-iżvilupp, żiedet ukoll li mhix favur proċessi riġidi li jistgħu jxekklu t-teħid tad-deċiżjonijiet. Il-Kamra tal-Kummerċ tinnota b'sodisfazzjon li meta l-Gvern ġie biex jirrevedi l-pjan ma żilx sit industrijali, xi ħaġa li propona l-kap tal-Oppożizzjoni Simon Busuttil. Hawn il-Kamra qalet li tali siti huma nieqsa ħafna minn pajjiżna u għalhekk jeħtieġ li jintużaw għal dan l-iskop biss. Dwar is-sit ta' Bormla hija qalet li dejjem kienet favur ir-riġenerazzjoni ta' bini u żoni dilapitati. Bħala prinċipju ġenerali qalet ukoll li l-MEP għandha tistabbilixxi numru ta' standards sostenibbli għall-iżvilupp għal kull proġett biex jitnaqqas kemm jista' jkun l-impatt ambjentali.